l-akkoljenza ma' warm, vera li laqgħuna, jridu jkellmuna, jridu jgħinuna. Kulħadd wieħed wara l-ieħor jistenna fil-bib fil-parapetti biex ikellmuna. Grazzi tal-li tilqawna, grazzi li tesserati tagħna, grazzi tal-għajnuna, grazzi li qed torganizzaw lilkom infuskom u tibatuni għandak u għandik u għand l-ieħor u ta' maġembkom u l-kuġini u nċemplulhom illi qed jifhmu li din mhix li da idrindelija jew ta' idrindelija, imma hija l-kawża tagħhom illi tliet snin rridu illi jbidlu l-partit, rridu illi nagħmlu l-affarijiet il-politika poġġi, rridu illi nġeddu l-partit tagħna u nkunu qrib in-nies. U verament is-sensazzjoni li mhux qrib in-nies qegħdin imma n-nies qed jagħmlu il-kampanja tagħna, mhux tiegħi, tagħna, tal-partit tagħhom. Dak il-partit nazzjonalista il-partit nazzjonalista tan-nies. Kanzanat ma tal-li